lina mulej enna lina lek mulej l-qulub ta' jismana għaliex fiki tamajna finjike enna lina mulej enna lina Sobenin midlubit tali morti Idolbu trott il-mafra pal-sara Enna lina mulej, enna lina Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ba'kom il-koll. Idejn nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Joseph Sammut. Jehudi ninġabru fl-imkien bħala familja waħda l-uliet maħbuba ta' Alla biex fl-imkien nofru naqdu it-talb tagħna ma' dan is-sagrifiċċju ħaj u veru ta' Kristu nnifsu lill-Missier biex ikollu ħnina minna u għalhekk fil-bidu ta' din il-laqgħa tagħna miegħu ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox nitolbuk li l-ħeġġa qaddisa tagħna għat-takkis teħlisna minn dnubietna ħalli naslu b'ruħ safja għal festi tal-Għid li ġejjin. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Hosea. Dan jgħid il-mulej, erġa' dur Iżrael lejn il-mulej Alla tiegħek, għax int fixkielt minħabba fih żunitek. Ħudu kliemi magħkom, duru mill-ġdejt lejn il-mulej u wejdulu int neħħi il-ħażen kollu, ilqa' it-talb tajjeb u rott frott xuftejna. L-Assirja ma salvaniex, fuq żiemel aktar ma nirkbux, lanqas ma ngħidu iżjed Alla tagħna lil xogħol idejna. Għandek lil tim isib il-ħniena. Naħfrilhom għad li xewxu kontrija minn qalbi nħobbhom għaliex il-korla tiegħi reġgħet lura minn fuqhom. Jiena għad inkuna l-Iżrael bħal nida, ħajjiftaħ bħal ġilju għeruq u jxenxel bħal siġra tal-luq, jinfirxu l-irmijiet tiegħu żbuħitu ta' siġra taż-żebbuġ u jkun ifewwaħ qisu l-Libanu. U jerġgħu jiġu jagħmru taħt id-del tiegħi, isiru qishom ġnien, jissieħbu qishom dielja, imbit tal-Libanu ikun tistħajjilhom. X'għandi x'naqsam mal-idoli ta' Efraim? Kont jien li weġibtek, jien li nħarsek, għalik jien bħal ċipressa dejjem tħaddar, minni tikseb il-frott. Kull minu għaref jifhem dawn il-ħwejjeġ ħajarafhom kull minu bil-għaqal, għax il-mulej it-triqat tiegħu huma dritti, ġusti jimxi fihom, iżda jitfixkel fihom il-midinbin. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Ngħidu flimkien jien il-mulej Alla tiegħek, ismani poplu tiegħi. Jien il-mulej Alla tiegħek, ismani poplu tiegħi. Kliem li ma nafx inqiegħed nisma'. Neħħejtlek it-tagħbija minn fuq darek, ħlistlek idek mill-irfieħ tal-qoffa, fi dwejja sejjaħtli u jien ħlistek.
jien il-mulej Alla tiegħek ismani. Bleħen moħbi bħal frada u Eġiptek, ħdejn l-ilma ta' Meriba ġarrabtek. Ismani, poplu tiegħi ħanlumek, Izrael mhux li kont tismani. Jien il-mulej Alla tiegħek jismani il-poplu tiegħi. Jekk il-poplu tiegħi jisma' minni, jekk Izrael jimxi fit-triqati, lilhom nitmaħħom bil-qamħ mill-aħjar, inxebbahom bil-asel mill-blat. Jien il-mulej Alla tiegħek ismani poplu tiegħi. Glorja u tifħir lilek Kristu, glorja u tifħir lilek Kristu. Indmu jgħid il-mulej għax is-saltna ta' smewiet waslet. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien wieħed mill-kittieba resaq fuq Ġesu u staqsih. Liema wieħed fost il-kmandamenti kollha huwa l-ewwel. Ġesu jieġbu. L-ewwel wieħed huwa dan. Isma' Iżrael il-mulej Alla tagħna. Mulej wieħed hu. U int għandek tħobb lill-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha. U t-tieni u dan, ħobb lil-għajrek bħalek innifsek. Ma hemmx kmandament ieħor akbar minn dawn. Allu l-kittieb, sewwa qiegħed tgħid Mgħallem, għandek raġun tgħid li wieħed hemm u li ma hemmx ieħor ħliefu. Iva, li tħobb lilu b'qalbek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha u li tħobb lil-għajrek bħalek innifsek huwa aqwa minn kull sagrifiċċju tal-ħruq u mis-sagrifiċċji kollha. Ġesu meta rah kemm kien wieġeb bil-għaqal qallu, m'intix il-bogħod mis-saltna ta' Alla. U ħadd ma kellu ħila jistaqsih iżjed. Il-kelma tal-mulej. Kemm sabiħa din il-mistoqsija li jagħmel dan il-kittieb lil Ġesu. Li ma hu l-aktar kmandament importanti għal bniedem? X'inhi l-ewwel? X'għandu jiġi l-ewwel fil-ħajja tiegħi? U l-mulej mill-ewwel jgħidlu ċarru tont. Isma' Iżrael il-mulej Alla tiegħek. Lilu għandek tħobb lill-mulej b'qalbek kollha, b'ruħek kollha u bil-qawwa tiegħek kollha. Hawnhekk naraw rabta wkoll sabiħa mal-ewwel qari l-għeluq tal-ktieb tal-profeta Ħosea fejn il-profeta lill-poplu iwaslilhom dan il-messaġġ u jgħidlu Iżrael, erġa' dur lejn il-mulej Alla tiegħek. Għax int tfixkilt minħabba ħżunitek. Jiena nħoss li dan il-kliem qed jingħad lilna wkoll. Għaliex din hija l-kelma tal-mulej illum għalija u għalik. F'dan iż-żmien għażiż tar-randan, il-mulej qed jistedinna biex nerġgħu induru lejn Alla. Għax iva, il-kol kemm aħna xi ftit jew wisq tfixkilna minħabba in-nuqqasijiet tagħna. Tfixkilna għaliex kif jgħid anke l-profeta forsi għamilna allat folozz għalina. Xogħol idejna sar Alla tagħna. Imma l-mulej Ġesu anke fl-istess kelmiet, fl-istess ħin li qed jistieden lili u lilek biex induru lejh, għandu kliem
li jagħmlilna l-kuraġġ. Għandu kliem li jimlina bilena. Għax hu il-mulej jarrafhom lil minu bil-għaqal. Għax triqat il-mulej huma dritti u l-ġusti jimxu fihom. Però interessanti kif Ġesu jorbot kmandament ieħor mal-ewwel wieħed. Ma tistax tisseparahom minn xulxin. Ħobb lil għajrek bħalek innifsek. Ma hemmx kmandament ieħor akbar minn dawn. Mela dawk li qabel kienu tnejn, Ġesu jagħmilhom wieħed. Dan hu l-kmandament wieħed. Ma ninsewx li dan seħħ fil-persuna ta' Ġesu, il-misteru tal-inkarnazzjoni. Alla li jsir bniedem u jingħaqad mal-bniedem. Il-mulej qiegħed jistedinna iva biex anke f'dan il-mument li għaddejja minnu id-dinja aħna nikkoperaw ma' xulxin. Ma nħarsux lejn anfusna. Ejjew inkunu nies responsabbli. Nikbru fl-imħabba ta' xulxin, nejnu lil xulxin, nirrispettaw lil xulxin. Ejjew nitolbu l-mulejjek biex bil-qawwa tal-Ispirtu aħna l-koll nissaffew minn ħżunietna u nikbru fl-imħabba tagħna lejh u lejn xulxin. Fiduċjusi fl-imħabba ta' Alla, ejjew nitolbu il-mulej biex jilqa' it-talbiet tagħna. Nitolbu għall-Knisja biex bħeġġaw b'imħabba tkompli tistieden lil bniedem biex jagħmel laqa serja ma' Kristu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-mexxejja tal-pajjiż biex huma wkoll jarfu dejjem jibnu soċjetà dejjem aktar umana. Nitolbu. Nitolbu għat-tobba, in-nurses, l-ispiżjara, dawk kollha li qegħdin jaħdmu biex isalvaw u jgħinu l-umanità f'dan il-mument hekk jibes. Però ejjew ma naqtawx qalbna. Ejjew nintelqu totalment fiduċjusi fih dan il-ħnina ta' Alla. Nitolbu. Minn dar is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, bierek mulej il-familji tagħna. Qaddishom f'ismek. Kompli saħħaħ l-imħabba bejniethom. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex tilqa' it-talb tagħna ta' din il-familja li inti ġbart mid-djar kollha ta' Malta u Għawdex fl-imkien. Isma' il-karba ta' dan il-poplu u kompli jintwiżnu bl-imħabba u l-ħnina tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek frott id-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Xerret fuqna u Alla l-ħniena tiegħek biex tħejjina sewa ċ-ċelebrazzjoni ta' dawn il-misteri qaddisa ħalli nieħdu sehem fihom bil-qima kollha bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna il fuq niżżu ħajr lil mulej Alla tagħna.
Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Bit-takkis ta' ġiżimna, inti trażżan fina drawwiet ħżiena, terfalna ruħna lejn is-sema u tqawwi fina drawwiet tajba u troddilna l-ħlas ta' ħajja bla tmiem. Għalhekk flimkien mal-qtajja kollha tal-anġli aħna nfaħru l-kobor tiegħek u flimkien bleħen wieħed intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, jismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, int il-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħaj l-ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxxerrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvana int u salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ttaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-qaddej tiegħek Joseph Sammut u l-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqaddsom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew induru lejn il-missier. Ejjew nażluh bħala tassew il-missier li jħobb l-uliet. Ejjew ngħixu tassew bħala aħwa u liet missier wieħed. Meta naslu biex naħfru lil xulxin u għalhekk ngħidu: Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet
Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi la tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ġisem Kristu. Jew nagħmlu tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritualment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, għax jiena niġi għandek, ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Nitolbu. Irċivejna mulej ir-ran tas-salvazzjoni ta' dejjem. Għamil nitolbuk li aħna nħabirku tajjeb għalija biex niksbu ilena ta' dejjem bi Kristu Siedna. Idu fl-imkien fit-tmiem din il-Quddisa it-tleta famarijiet lill-Omna Marija. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mill-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Umm Alla, itlob għalina mill-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu fil-familji tagħkom. Madonna ta' Pinu, bonetana l-malati, anfdare ġenana,